alla halaqna xbija tiegħu, Satana tant jobodu l-Alla li ma jistax ma jobodx il-bnedmin għax il-bnedmin huwa xbija ta' Alla. Immaġina, inti tħobb persuna u għandek ritratt tagħha, għalik ir-ritratt ta' dik il-persuna huwa għażiż, ix-xbija ta' dik il-persuna hija għażiż għalik. U hekk ukoll il-bniedem huwa xbija ta' Alla. U min jobot il-Alla, jobot il-bniedem, għax il-bniedem xbija ta' Alla. Sa ħafna drabi aħna jisna ritratt ta' Alla kultant imgerfex, kultant ikollu naqra bżonn Photoshop, ritratt naqra imgeżwer mhux ħażin. Imma Alla bil-ħina tiegħu din ix-xbija li ħalaq hu stess iħenna liha u jġiba sabiħa. Aħna nixxenqu biex nejxu taħt id-delta dan id-difensur li Ġesù għalanna permezz ta' din il-modija tiegħu mill-ħajja, l-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Aħna nixxenqu għall-Ispirtu Santu nitolbuh biex ix-xbija ta' Alla fina tkun dejjem sabiħa. Li min jiltaqa' magħna jgħid veru bniedem dajjef, veru bniedem midneb imxandar, imma huwa xbija tal-Alla.